Joseph Muscat wieġeb għal diversi mistoqsijiet tal-membri tal-pubbliku u attivisti dwar temi li qed jolqtuhom waqt laqgħa miftuħa l kulħadd fiċ-Ċentru Laburista tan-Naxxar. Huwa sostna li l-Partit Laburista huwa l-moviment tal-mobilità soċjali ta' dawk li jridu u jaspiraw li javvanzaw f'ħajjithom bil-ħila tagħhom. Mobilità soċjali li l-Partit Laburista jrid ikattar f'pajjiżna u li taffettwa liż-żgħir imma l-aktar lil middle class. Middle class li f'dal pajjiż żeraħħa du minnkom intom. M'għandix diffikultà wkoll li ngħid li middle class li f'dan il-pajjiż kabbara Edifen Academy bil-policies tiegħu. Għax iridu naqtaw l-idea illi f'dan il-pajjiż xi ħadd tagħmel kollox tajjeb u xi ħadd tagħmel kollox ħażin. Imma xi ħaġa li bdija Prim Ministru Laburista illi xettilha Prim Ministru Nazzjonalista issa qed titmermer u titkisser. U ħajkun dan il-partit li ħajerġa' jibni middle class ġdida ġewwa pajjiżna. Joseph Muscat qal li l-edukazzjoni hija l-aqwa għodda għal mobilità soċjali. Fost il-persuni li staqsew kien hemm instaqsa dwar temi li jwasslu għal dbatijiet fost dawk li huma middle class. Mara tkellmet dwar is-servizz tal-Arms Limited. Muscat qal li l-Arms hija xempju tal-medjokrità tal-Gvern u tal-Prim Ministru għaliex min imexxi din il-kumpanija governattiva kien appuntat politikament. Joseph Muscat qal li l-Gvern qed jagħmel parodija mill-ġustizzja soċjali permezz tal-vouchers. Dwar il-każ tal-BWSC, Joseph Muscat fakkar kif il-Prim Ministru qal li ma jiddispjaċihx minn dak li jagħmel, imissa qed jgħid li ġie interpretat ħażin. Joseph Muscat qal li jekk issa l-Prim Ministru huwa dispjaċut għal dak li ġara fil-każ tal-BWSC, allura għandu jwaqqaf dan il-kuntratt. Fakkar kif din il-ġimgħa l-kumpanija Lehmeyer li għażlet lil BWSC reġgħet kienet involuta f'każ ieħor ta' korruzzjoni. Qal li issa Lorenz Gonzi qed jerġa' jgħid li se jdaħħal il-liġi tal-whistleblower xi ħaġa li ilu jwieqa għal diversi snin. Joseph Muscat wissal lill-Gvern li din għandha tkopri każijiet passati ħalli min huwa responsabbli għall korruzzjoni iħallas temilu. Joseph Muscat semma wkoll il-weda ta' tnaqqis fl-income tax li baqgħet ma nżammitx u tkellem dwar il-living wage. Qal li dan il-kunċett imur lil hinn mill-minimum wage u jfisser kalkulu ta' kemm familja jkollha bżonn flus fuq prodotti u servizzi essenzjali biex din tgħix ħajja diċenti. Bil-pis fl-istess ħin ma jintefax fuq l-intrapriżi. Aħna qed ngħidu li jkun hemm ir-rwol tal-Istat. L-Istat li jgħin lill-kumpaniji privati, lill-intrapriża privata u tinkoraġġixxija sabiex tħallas din il-living wage. Tħallas paga li meta tmur id-dar tgħid jien qiegħed ngħix mhux neżisti, dik li tfisser living wage, li meta mort id-dar taf li mort id-dar u tista' tlaħħaq mal-kont mhux titwerwer kif jiġi l-postman. Taf li jekk jinqala xi ħaġa fuq saħħa għandek minn xiex inti tista' tgħin. Jekk ġarala xi ħaġa ommok urġenti u l-isptar hemm l-pilloli out of stock, mhux ommok tispiċċa mingħajr pilloli imma tista' tgħinha. Il-kunċett tal-living wage għal Joseph Muscat huwa kunċett li l-Partit Laburista se jkun minn ta' quddiem mal-pajjiżi Ewropej biex jeżaminah, iħares lih u jimxi l qudiem permezz tiegħu.